L-ekonomija u x-xogħol imorru jitfid għaliex ix-xogħol jinħoloq minn attività ekonomika. Iżda il budget tal-2022 ma jisemmi xejn dwar setturi ekonomiċi ġodda li l-gvern jixtieq jara li jiżviluppa sabiex jinħolqu aktar impjiegi. L-investiment f'niċerċ ġodda se jkun ta' 50 euro u dan se jsir flimkien ma' istituzzjonijiet edukattivi Maltin. U l-blockchain sparixxiet l-anqas ma tissemma darba f'diskors ta' 116 il-paġna, konferma li kienet kollox blaf. Anki l politika nazjonali ta' xogħol li kienet imnedija b'tant pompa l ġumma li għaddiet ma meritax aktar minn żewġ paragrafi. Intant wara l sena li għaddiet net news kien kixef l ingant tal-gvern fil-budget li għadda dwar ġurnata mizjuda mal-lif, meta din ma kienet mizjuda xejn, jider dik il-ġurnata lif imweda il-ħaddima se jibqaw minajra għalix il miżura ma diċem fos il-mizuri li tħambru fil-diskors sem ċensiment dwar ħiliet tal ħaddima u in-work benefit ta' 150 euro fil-sena għal ħaddima li l-paga ta' mata bis l-20.000 euro fil-sena u li jaħdmu fħinijiet mux tassoltu, ta' soltu fostom fil-axijiet tbim il u bil-shift. Dan japplika għal ħaddima f-setturi tal-akkomodazzjoni, servizzi tal-ikel, servizzi amministrativi, manifattura, trasport u ħazna u beħb l u l-imnut ir-rata tat-taxxa fuq il-part-time se tonqos minn 15 għal 10%.